seri. Issa dak sod biżejjed. Skulli sod, ħa ħossu. Imma insomma, qasir wisda mhux sajlaħ. U dak jikber. Għaxek, frażi li ta' spiss nisimgħu speċjalment meta tintalab xi spjegazzjoni u dak li jkun ma jkunx irid jagħti sodisfazzjon jew raġuni. Iżda hemm aktar minn raġuni waħda għaliex fit-tmiem din il-ġimgħa u d-dieħla wieħed għandu jattendi s-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Sejre, kif waħħartu li xpiċċa ta' pajdak? Tajjeb, issikkarha mal. Żgur. Ma suppost m'għandux għattar issa. How dare you, differ ma konx istennija minn għandek. Is-sala se tkun qed tilqa' l-grupp teatrali ta' klassi għalina għall-kummedja Għaxek, dan f'avveniment b'diversi għanijiet. Għan importanti wkoll huwa dak sabiex inkomplu nsaħħu finanzjarjament din il-fera taż-żgħażagħ fih dan il-Partit Laburista. Lek l-ewwel qed nirringrazzjaw l-eluf ta' Maltin u Għawċin li tiġa qataw il-biljetti tagħhom għal din ir-rally tas-satira fil-fatt nofs ix-shows li kellna pjanati tiġaw ma' fully booked u nkomplu nħeġġukom sabiex taqtaw il-biljetti tagħkom sabiex tkomplu tgħinuna finanzjarjament. Il-grupp jinsab għaddej ġmielu bl-aħħar preparamenti u One News reġa' kellu ċans li jżur lil dawn il-karattri uniċi. Għalkemm diversi persuni qed jaħsbu li din ser tkun biss rally ta' satira politika, dan mhuwiex il-każ. Għalkemm il-politika ma tonqos anke għaliex elezzjoni ġenerali hija parti mid-diskors. Għara naqqa xieġmilaw ta' King, għara naqqa fej għedin ta' Najdlek għax xaqni dal-post jina verat niddeqet nħossu la fuq l-istonku diġa. X'ma tiddejjax, mux bil-fors tiddejjat, kaxkera bħal dik li tajnikom King. Maħna konninna fil-gvern ta' 25 sena, mux bħalkom, u għamintom 25 sena, s-sanaraw. Sa ta' għadamlu għamx 25 sena, ta' u t-taħwit li għamiltu intom ma namlux daqsek aħna. Dawk li jsegwu sensiela klassi għalina fuq One u normalment jieħdu pjaċir u jiddivertu għandhom garanzija li se jagħmlu dan aktar meta jsegwu live. Naw, waqtaħħa, Għax jesta nibdaw naraw l-ewwel biċċa xu bix-show u rrid noqgħod kwiet. Għadu x'akket miegħi ma rasek. Jekk jiena finiti fejt inni noqgħod inti. Fik. Kemm hawn sabiħ, għaw fejn qegħdina. Jien naf. Il-kwaw tiegħi. Ma nafx ġabuni, għax darba mill-lalqa.